It-talba tal-Gvern Laburista l-State Aid għall-Linja Nazzjonali Air Malta mhux realistika, hemm bżonn ta' pjan aħjar. Dan huwa dak li qed tisħaq il-Kummissjoni Ewropea wara li l-Gvern Malti talab 290 miljun euro kif l-Air Malta tinsab arkub tiegħha. Nfisser li l-Gvern qed jgħid li hemm bżonn mal-kwart ta' biljun euro biex isalva lill-linja nazzjonali. Rapporti fil-ġurnal Times of Malta jindikaw illi il-Ministru Clyde Caruana u t-tim tekniku tiegħu għadhom ma waslux fi qbil ma' Brussell sabiex tingħata l-għajnuna lill-linja tal-ajru illi fl-eqel tal-pandemija kienet titlef madwar 170,000 euro kuljum. Fil-waqt li l-Gvern Laburista qed jitlob permess għal State Aid, sorsi qrib il-Kummissjoni Ewropea jisqu li dan l-ammont mhux wieħed realistiku bitriq għadha waħda twila sabiex jintlaħaq qbil li jkun ifisser sigurtà għal xogħol ta' diversi impjegati. Taħt ċirkostanzi normali l-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea huma ipprojbiti milli jingħataw għajnuna finanzjarja sabiex isostnu entitajiet privati jew saħansitra pubbliċi. Madankollu din ir-restrizzjoni tneħħiet minn Brussell fid-dawl tal-effetti tal-pandemija, partikolarment fis-settur tal-ivvjaġġar. Waqt l-istess pandemija l-Gvern diġà tajjar numru ta' impjegati mill-Air Malta fil-waqt li oħrajn f'pożizzjonijiet partikolari inżammu mal-kumpanija. Sinifikanti l-mossa ta' Kastilja meta tqaċċtu il-bdoti, mossa li ġabet magħha kritika enormi.